Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien l-anġlu tal-Mulej ġie wqgħat taħt il-balluta li hemm f'Ofra li ta' Goas l-Abjeżri u ibnu Gidon kien qiegħed jidress il-qamħ fil-masar biex jeħilsu mill-aktar fis mill-Midjanin. U derlu l-anġlu tal-Mulej u qallu: Il-Mulej miegħek, raġel qalbini. U Gidon qallu: Imma għidli, Sidi, jekk il-Mulej magħna, għaliex ġralna dan kollu? Fejn huma l-opri l-kbar li kienu jgħidulna bihom is-sirjietna u qalulna ma tellanix mill-Eġittu l-Mulej? U issa qala l-Mulej telaqna u rħina f'idejn il-Midjanin. Il-Mulej dar lejh u qallu: Mur u weħles b'din il-qawwa tiegħek lill-Iżrael mill-ħakma ta' idejn Midjan. Mhux jien bagħtek? U Gidon wieġbu: Iddew, Sidi, biex se neħles l-Iżrael. Ara, il-familja tiegħi il-inqas waħda fit-tribù ta' Manassi u jien iż-żgħir f'dar missieri. U l-Mulej wieġbu: Jiena nkun miegħek, inti idrob il-Midjanin bħalli kieku kienu raġel wieħed. U wieġbu: Jekk jien sibt ħniena f'għajnejk, għamilli sinjal li inti qiegħed tkellimni. Twarrabx minn hawn sa ma nerġa' niġi ħdejk u nġib l-offerta tiegħi u noffrilek. U dak wieġbu: Jien noqgħod hawn sa ma tiġi. U Gidon mar u ħejja Gidi u ħajefa tqiq u għamilha ftajjar bla ħmira. Il-laħam qiegħdu f'qoffa u l-meraq qiegħdu f'borma u ġibhomlu qudiemu taħt il-balluta. U l-anġlu tal-Mulej qallu: Ħu l-laħam u l-ftajjar u qiegħdhom fuq din il-blata u sewwab il-meraq. U hekk għamel. Imbagħad l-anġlu tal-Mulej mettar fil-ħatar li kellu f'idu u meżbih il-laħam u l-ftajjar u ħareġ in-nar mill-blata u ħaraq il-laħam u l-ftajjar u l-anġlu tal-Mulej qab minn qudiemu. U Gidon ra li kien l-anġlu tal-Mulej u qal: Sidi Mulej, rajt jien l-anġlu tal-Mulej wiċċ imwiċċ. U l-Mulej qallu: Slim għalik, la tibżax, min tista' tmut. Gidon imbagħad bena artal lill-Mulej u sejjaħlu Jahwe Slim. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Assam ngħidu flimkien: il-Mulej jislim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Il-Mulej jislim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Ħanisma' xi jgħid Alla. Il-Mulej jislim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu u għal dawk li jafdaw fih. Il-Mulej jislim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu. Il-ġustizzja u s-slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Il-Mulej is-slim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Il-Mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wart ngħatat il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu. Il-Mulej is-slim ixandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Sidna Ġesu Kristu li kien iftaqar minħabba fikom, sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba iebsa biex jidħol fis-saltna tas-smawiet. Iva nerġa' ngħidilkom eħfef l-ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smawiet.
Id-dixxipli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu mela min jista' jsalva. Ġesu ħares lejhom u qalilhom għal bnedmin dan ma jistax ikun. Għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru u qallu tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa x'se jmissna? Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom. Intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida, meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaqq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli l-daru, jew il-ħutu, jew il-missieru, jew l-ommu, jew l-uliedu, jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi, jerġa' jiċċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'sejmu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma l-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-talim tal-Evanġelju, nitnatfu minnu bidna. Il-mentalità prevalenti fi żmien Ġesu, ma forsi mhux inqas fi żmienna, hija li jekk inti għani għandek ħafna flus, allura inti mbierek, jew inkella bniedem ta' suċċess. Għaliex il-kwalità tal-ħajja donnu tiddependi mill-flus. Ġesu qed jgħallimna li dan kollu huwa bluwa, li jekk it-teżor vera tal-bniedem u għall-paċi tal-qalb u s-saltna tas-smewwiet mhix kwistjoni ta' għana, imma kwistjoni ta' qalbek fejn qiegħda. Kemm huwa bluwa meta l-bniedem jgħid il-qawwa tiegħi hija l-flus. Xi bluwa, xi bluwa. Għax bil-flus tixtri ħafna affarijiet, ma tistax tixtri l-paċi, ma tistax tixtri l-verità, tixtri l-gidba iva, ma mhux il-verità. Ma tistax inti tixtri lena, tista' tixtri xi ħaġa li tnessik, imma mhux lena. U forsi dak li huwa l-iżjed essenzjali u l-iżjed prezzjuż għall bniedem u għall-kwalità tal-ħajja tiegħu huwa li hemm il-flus. Il-flus jgħinu. Kien hemm għarif tal-Knisja li kien għarif tas-sew, ma kienx sinjur, ma kellu l-erf, kien jgħid mhux il-flus ħżiena, imma r-reba ħażina. Inti l-qalb tiegħek fejn qiegħda. U allura min u għani u marbut mal-għana tiegħu mod diżordinat, li allura l-bnedmin l-oħra għal-jom huwa dubbien, li il-ħaddim tiegħu mhux importanti u m'għandux dinjità u drittijiet, dak se jsiba diffiċli ħafna jidħol fis-saltna ta' smewwiet. L-għana jaf jonfoħ il-qalb, jaħseb li aħna m'għandna bżonn ħadd. Jiena m'għandi bżonn ħadd. Xi bluwa tajtek. Menti l-erf huwa li tgħid Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Li dak li għandek il-mulej jberikulek u jkattarulek taqsmu ma' ħadd ieħor b'mod speċjali min għandu bżonn. Anke Pietru jippretendi xi ħaġa. Aħna x'se nieħdu? Ma nlumuhx il-Pietru għax aħna l-istess nagħmlu kultant meta ngergru l-Ġesu, idina nagħti karità, il-kappillan meta titlobni xi ħaġa nagħti ħdejja, ma allura li batta dil-marda x'hekk nirraġunaw ma' Ġesu aħna. Pietru m'hemmx għalfejn illumuh jew nitkażaw bih, għax aħna nagħmlu l-istess. Jekk mhux kuljum darbi wara darba le. U l-mulej lanqas imerieħ ta' jgħidlu min iħalli kollox minħabba fija se jkollu il-ħlas tiegħu, mhux bil-fors minn issa,
Għalkemm tiltaqa' ma' ħafna nies u din hija xi ħaġa li nagħmlu l-esperjenza tagħha li meta inti tafda fil-mulej ikollok libertà kbira u anke serħan tal-moħħ imma anke tgħin lil ħutek. Il-mulej jipprovdilek. Forsi mhux se jkollok biex trixtri nofs id-dinja, imma inti jekk għandek biċċa ħobs biex titrejjaq u inti għandek il-paċi tal-qalb. Mhux senjur kbir hawn min ma jaqbilx miegħi. Imma prova jixtriha l-paċi tal-qalb. Araf li ma xkaffa tal-ima supermarket hemm miktub paċi tal-qalb u ejja jgħidli l-indirizz jekk jogħġbok. Illum nitolbu ħafna l min għandu ħafna flus. L-ewwel nett biex il-mulej jibirku b'qalb ġeneruża, jagħtih ukoll il-paċi u s-saħħa, affarijiet li ma tistax tixtrihom. Biex hekk ikun tassew għani quddiem il-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitolbu ħafna sitwazzjoni kera fl-Afganistan. Nies terrorizzati li jistgħu jinqatlu għaliex ikkooperaw mal-allejati, nisa li jitilfu d-dinjità u d-drittijiet tagħhom, tfajliet imkeċċijin mill-iskejjel għax il-mara m'għandix dritt titgħallem. Dan huwa l-Afganistan li għandna qudiemna. Għandna qudiemna wkoll l-umiljazzjoni tal-kultura tagħna. Forsi kultura tal-bullies. Ejjew nitolbu kif talabna l-Papa wkoll għas-sens ta' ġustizzja, ta' dinjità u ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mill-qutim mill-COVID-19 madwar id-dinja kollha, inkluż pajjiżna fil-gżejjer tagħna, għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom, għal dawk li qegħdin jiffaċilitaw tant servizzi fid-dinja, servizzi ta' saħħa, ta' sikurezza, ta' xandir, ta' midja, biex il-mulej jkun l-għajnuna ta' kull wieħed waħda minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mejtin biex int mulej tannaqhom u tagħtihom il-faraġ tal-ħniena, il-maħfra u l-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina l-grazzja li aħna nkunu għonja quddiemek. U b'dak kollu li għandna ngħinu lil ħutna fil-bżonn. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek. Bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Missier qaddis, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Li nbattunna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marja Verġni. Huwa temm irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu feta' ħidejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalli ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna inti tamilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu tiba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għas-sitwazzjoni fl-Afganistan. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bismewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bismewwiet, itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan għat-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema u għal-bżonnijiet tal-Papa, missierna li inti bismewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb-tana, Kristu il-qatt talb-tagħna. Missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri,
Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mlisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Jitlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżira l-oħra jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe għarus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-ġurnata tajba.